Kif tafu, kif najdilkom ħna mvarjaw il-sujġetti, pero kultant ukoll jillinkjaw minn gesta liħor. U fil-fatt, maħna fil-studio għanna l-Matteus Grasso, grazzi għamta tal-naqat maħna. Matteus huwa fitness coach, u għallura ħankun għedin norbtu ma dak li konna għedin diskutu propju ftit tal-ħinilu ma Dr. Buontempo, issa fl-imkien ma Matteus. Għalix ħankun għedin nitkellmu dwar kif ħanżommu l-nafusna fis-sajf anke fizikament. Ekku, għax it-tentazzjonijiet li jisa fis-sajf huma kbar. Ġifieri jkollok il-barbecues, ikollok dak il-cocktail party, staff party, ikollok il-festa forsi għal minu dilettant. Allora jisu hemm iktar tentazzjoni mill-bqija tas-sena forsi għax hemm iktar avvenimenti fl-istess żmien. U wieħed faċli jgħid u iwa da mhux staġun wieħed. Di matul is-sena ngħidu u iwa mhux darba fil-ġimgħa l-ħadd pereżempju, jew u iwa diġ kemm il-darba jiġi. Però meta jinserta staġun, ħafna nies taf inti. Jekk bdejt pereżempju Lulju kull weekend barbecue u l-ħadd dejjem tixrob. Jekk bad dik ir-rutina, faċli ħafna dik ir-rutina żomma għal 3 xhur, 4 xhur sħaħ, illi meta mbagħad jibda dieħel is-sajf ta' tinduna illi inti anka qed titqawwa biex nuża dik il-kelma. U kif taf tajjeb inti li xi saċ mhijiex id-dera biss. Għax da jista' jkun inti tħares fil-mera u tgħidina kuntenta kif jien, u mint qed tikser bl-ebda li jiġi b'daqshekk. Il-problema l-aktar li sa tkun meta tibda taffetwa l-istat tagħna ta' kif inħossuna. Jiġifieri jekk jien nibda ħares fil-mera u nibda ngħid kemm ninix komda, qed naħrab għall-mera, il-ħwejjeġ mhux jiġuni. Dik il-kumment tal-partner tar-raġel tal-mara ħassejtu. Hemmhekk fejn jibdew il-problemi. Mela u xi ħaġa komuni li nisimgħu pereżempju x'tippretendu li kulħadd ikun size 6 jew size 8 mhux il-każ. Diment li inti happy, int u happy kulħadd. Imma, meta jibdew deħlin imbagħad problemi psikoloġiċi u problemi ta' saħħa, il-problema baqgħetx għandek biss, frixta, speċjalment ma' dawk aktar li huma l-qalbek. U dik l-ironija. Jiġifieri anka fis-sajf pereżempju li jżgħid naħseb xi ħaġa oħra, ħafna mami jżejduli fl-aħħar sibt naqra ħin għalija għax it-tfal eżempju qed noħodhom summer school jew it-sija qed toħodhom il-baħar u jien għandi naqra ħin. U hemmhekk meta jindunaw u japprezzaw kemm huma għandhom bżonn illi jagħmlu xi ħaġa. Għax jgħidu xi twassħiħa nġribihom bil-privat. Ma dik il-problema ma tiġi, jiena nistqarmijak illi sa ftit snin ilu kien ikolli ċans immur nitrejnja. U mbagħad il-ħajja tiegħi inbidlet ħabba xogħol u kollox, u ovvjament it-tfal kif qed ngħidu jikbru jkollhom bżonn ħafna iktar ħin minn għandek. U spiċċajt literalment il-ħin tiegħi mimli. Din ġimgħa pereżempju l-istess, irnexxieli sibt 3/4 siegħa u għatalet ħammur niġri. Però fl-istess ħin moħħi naf li qed ngħid issa fis-sajf qed jirnexxieli nagħmilha għax b'xi mod jew ieħor il-ħajja hija aktar relax. Imma x'ħan nagħmel fix-xitwa. Allura qed niġri għal xejn, qed nagħmel għal xejn da l-effert. Mistoqsija mill-aqwa. Lisa, it-tajba qedaw. Huwa l-ewwel 3 ġimgħat illi inti għandek bżonn biex tidra drawwa ġdida. Tgħidli ma tidrawwa qed ngħidlek diġà illi fix-xitwa ħadd inbidel. Normalment, ħad tkun aktar faċli li żomma b'xi mod jew ieħor għax bdejta. Kieku toqgħod tgħid żomm naqra ma nagħmel xejn għax naf li fix-xitwa mhux ħanżomma. Imma jekk inti għamel dawk it-3 ġimgħat, il-famużi 21 days konsekuttivi illi fihom għamilt xi ħaġa partikolari, isek installajta. Bħal meta konna fl-antik daw il-computers il-kbar tinstallalu xi ħaġa. Il-moħħna qisha installajnilu literalment sistema ġdida, għamilnilu upgrade. Issa għandu xi ħaġa oħra parti minnu. U it-tajba qedaw, ħafna mamiż bħalek, eżempju Lisa, isibu mbagħad illi alright, mela dik in-nofsija m'għadniex qed nagħmilha għal mod tal-kelma fis-7 ta' filgħodu, għax qabel hekk komda fis-sajf, qed nagħmilha fis-7 ta' filgħaxija. Imma ħa nagħti parir. Min jista' u nemmen li ħafna nies jistgħu jagħmluha di, forsi jkun każ ta' daqsxejn tal-planning aħjar, ħa nagħti suġġeriment illi l-exercise isir l-ewwel ħaġa filgħodu. F'dak il-ħin illi forsi d-dinja għadha ma bdietx, imma inti bdejt. Fisser li tqum iktar kmieni, l-alarm iktar kmieni. Jekk jirnexxielek Lisa, torqod nofsija aktar kmieni u tqum nofsija aktar kmieni, f'dik in-nofsija tista' tagħmel affarijiet kbar. Għaliex? Għax m'għandekx distrazzjonijiet. Mela, la hemm traffic fit-toroq, la hemm problema ta' parking, la hemm mobile idoq u laqqas forsi hemm tfal jeqirdu. U qed ngħidaw l-affarijiet għax huma qegħdin nismaħħu ta' kuljum. Dak il-ħin huwa l-aktar ħin li inti żgħid isma' jiena mort, qomt u għamilt l-exercise.
U ġismek, Lisa, ħajirrispondi mill-aqwa matul il-ġurnata, għax inti qisek mobile illi qabbattu ma' charger. Meta qabbattu ma' charger fil-ħodu, ħajtik il-betri għal-bqija tal-ġurnata. U jekk qed jaħdem tajjeb il-mobile, mhux kemmu slow issa, qed jeħilli, jew ħajkolli nagħmillu restart le, baqa' jaħdem matul il-ġurnata. Issa, moħħna huwa ħafna iktar ikkumplikat minn mobile. U allura huwa ħafna iktar ta' benefiċċju illi nagħmlu l-exercise milli jkun li niċċarġjaw il-mobile. F'liema sens? Mela apparti il-fatt li inti ħadd tħossok tajba ħafna matul il-ġurnata, inti anka l-uġieħ u l-ansjetà u t-tensjoni sabu ċar kristall li ħadd onqoslok. Għaliex? Għax inti fil-għodu qomt, żvugajt, mela mentalment edha clear jgħidulu. Jekk inti kellek xi uġieħ lemmulaw, tajjeb, naqaslek ukoll għax il-moħħ meta jagħmel l-exercise jitfa' dik il-kimika ta' pain relief. Ħafna nies igergru eżempju fuq il-laptop dejjem juġani bl-exercise normalment dak ħajjejnek. Issa kif dejjem ngħid jiena ħu parir ta' tabib u ta' fizjoterapist jekk hemm bżonn jekk inti għandek xi injuries partikolari. U fejn jidħol l-ikel għax issa ħammissu ftit l-ikel ukoll. Dejjem ħu parir ta' nutritionist jew dietitian qabel ma taqbad u tibdel kollox. Tajjeb, smajt punt interessanti pereżempju Dr. Bontempo biex ma nisbaljax. Illi kemm enfasizzat fuq l-importanza tal-ilma. Illi dak li qed nitilfu nerġgħu noħduh lura. Madwar 70 bejn 70 u 80% ta' ġisimna Lisa huwa ilma. Mela jekk inti m'intix qed tirreplace dak l-ilma, tajjeb tista' tagħżel li ma tixrobx, ħadd ma ħajjarrestak. Imma jekk ħad tirreplace dak l-ilma, ħadd tħossok ħafna ħjar, ħadd taħdem ħafna ħjar u ħadd tkun ħafna iktar pożittiva. Għax ġismek tajtu li għandu bżonn. Il-ġisem kapaċi joqgħod klettijiem mingħajr ikel jibqa' ħaj, però mingħajr xorb ftit joqgħod. U wisq inqas joqgħod mingħajr arja. Di ftit nitkellmu fuqha. Noqogħdu nitkellmu fuq kemm tajjeb li tiekol hekk u kemm tajjeb li tixrob vera. Però tista' tibqa' ħaj anke mingħajr il-mal ftit żmien, mingħajr arja tmut. U tajlix qed tipprova tgħid. Ġisimna għandu sistema. Tajjeb biex jieħu nnifs, biex aħna anka nibqgħu ħajjin, so on and so forth. Jekk dik is-sistema ma ntejbuhiex, jekk aħna ġisimna ma jkunx kapaċi li jieħu l-ossiġnu, issa mbagħad hemm kontroversja kif nafu dejjem, hemm problemi oħrajn illi jikkawżawna problemi fin-nifs, bħal pereżempju l-petrol ekku, ġifieri familja naf, milu smajt li anka ċertu arja li wadbu l-baqar, hija ħafna ħażina ħalina. Terġa'? Ma morris fil-farms. Imma qisu kulħadd jista' jagħmel il-parti tiegħu, allura anka tajd li fejn mort, ħan enfatizza fuq di m'għandax taqsam xejn mal-fitness imma vera naf li tajnis. Illi jekk anka nistgħu id-dar tagħna aħna nrabbu ċertu pjanti. Forsi anka min għandu l-lussu li għandu xi ġnien, xi għalqa u jqatta' l-ħin hemmhekk l-ossiġnu illi ħajatina awtomatikament anka fis-sajf. Laqbadna dik it-tema llum, ħadħossok ħafna u ħafna ħjar. Għax mhux kwistjoni ta' tagħmel l-exercise u solvi l-problemi kollha, hija katina. Però meta ħatidra, mmur lura li semmejt li inti fix-xitwa tinbidel il-folja. Meta ħatidra Liża tagħmel l-affarijiet it-tajbin imqarrissibilhom ftit ħin, tgħix kemm ħatħossok aħjar. Mela pereżempju, tajtin għamdorrija nuża l-laptop fil-kamra tiegħi. Ħanipprova nibda nuża l-laptop, jew mhux ħanipprova, ħanibda nuża l-laptop fil-ġnien, fl-għalqa. Jew inkella pereżempju għandi mqartlet pjanti f'dik il-kamra ħanibda mur hemmhekk. Għax l-ossiġnu ħajjejni f'kollox. Issa, jekk bdejt l-exercise l-ewwel ħaġa fil-għodu, anka kemm ħatieħu ossiġnu ħajaffettwa il-bqija tal-ġurnata. Jiġifieri għalhekk qed ngħid illi min jista' u nemmen li l-maġġoranza tan-nies jistgħu illi jorqdu nofsi aktar kmieni biex iqumu nofsi aktar kmieni u jagħmlu l-exercise fil-għodu dak ħajħalli impatt mhux fis-sajf biss imma fix-xitwa wkoll. Meta nitkellmu dwar exercise, x'inhu t-tip ta' exercise li rridu nagħmlu? Ġifieri niġru, nimxu, cardio, xi magna tal-mixi, weights, x'inhu l-importanti, x'għandna nagħmlu? Ir-risposta tiegħi dejjem tkun għamel dak li l-aktar li tieħu gost tagħmel, number 1. U number 2, għamel dak li temmen li ħażhom. Mela jiena pereżempju nipritka ħafna illi anka fuq studji daw l-affarijiet saru illi jsibu li l-maġġoranza l-kbira tan-nies l-aktar li jieħdu gost jagħmlu u li jżommu tat-tul ta' żmien huwa exercises li huma qosra fil-ħin. Pereżempju nofsija, jsibu li effettiva ħafna. Illi fiha tħaddem ġismek kollu. Mela inti għamilt li kellek tagħmel f'nofsija. Illi fiha tiltaqa' man-nies ukoll, tgħid kelma qabel tgħid kelma wara. Fejn taqsam mhux biss l-esperjenza tiegħek ta' kif inti sejra
Tajjeb, pereżempju ħafna nies jagħmlu l-exercise biex jonqsu mix-xaħam. Mela mhux biss jitkellmu fuq kif sejrin huma fil-fett loss tagħhom, imma jitkellmu wkoll fuq it-tfal, fuq l-iskola. Isu jsir klabb. Kif pereżempju aħna l-irġiel uħud minna niltaqgħu pereżempju klabb tal-futbol jew klabb ta' hekk jew klabb ta' hekk, dan ikun klabb tal-fett loss. Li huwa l-irġiel u għan-nisa ovvjament, mhux għan-nisa biss, naturalment. Imma jien biex ngħidlek Lisa, hekk tittamel hi għax il-maġġoranza hekk jieħdu gost jagħmlu hekk iżommu. Qabel inti tgħidli jiena le, jiena nieħu break irrid min-nies, jiena nippreferi mmur mixja waħdi. Fine. Jekk dik kapaċi żomm mat-tul ta' żmien, żomm lilha. Imbagħad tittara daqsxejn fejn tixtieq li tasal. Pereżempju Lisa, min ma jkunx ta' ċertu kobor, mixja biss, waqt li tajba għall-moħħ mhijiex biżżejjed għall-figura. Ġifieri m'intix ħatara bidliet fiżiċi jekk ħadd tmur timxi biss passiġġata biex niftehmu. Allura tittara dik ukoll tgħid isma' ma jiena minkejla qed immur nimxi. Qed nasal x'imkien, qed nasal fejn irrid, iva jew le. Jekk qegħdin ħanatik dak il-parir, illi iva tfittex sistema ta' grupp. Fej fija inti tagħmel nofsija exercise għall-ġisem kollu. Tkun literalment nofsija li fija anke tiftaħ qalbek kif qed ngħidu qed titkellem tiltaqa' ma' nies ġodda u hemm coach idealment li qed jgħidlek x'ħad tagħmel u kif tagħmilhom. Għax fejn hemm laqda hemm is-saħħa. Anke il-fatt li hemm il-madwar ġifieri hemm il-mużga, hemm l-ACs, hemm il-fannijiet, l-ambjent ħajjejnek biex tieħu gost u biex tasal. Imma ma jgħodx għal kulħadd. Le, verament. Hija punt, starting point tajjeb, imma naħseb il-moħħ u xek imbagħad. Kollox. Il-moħħ kollox. Ġifieri nkunu determinati. Ħadubju. Pereżempju sabu Lisa, max kemm għandna ħin ħalli ma nħodlokx ħafna. Nirringrazzjak. Illi tkellimna l-ewwel fuq il-cocktails bdejna bihom u fuq il-barbecues. Hemm min jgħidli imma jiena nara dak li kell ħanejdlu le. Li sabu fil-moħħ, daqsxejn kif jaħdem, ta' min għandu figura forsi kif ħafna nies jaspiraw li jkollhom, tajjeb, mhux kif suppost tkun, ta' kif ħafna nies jixtiequ li tkun imma, ħanejduha straight. Illi daw in-nies ikunu kapaċi u f'moħħhom jassoċjaw dak li kell ma' ħsara. Le jiena kan ikoll dak it-salzett, għada laqqas ħaniflaħ niċċaqlaq. Jiena l-qomos jekk ħanibqa' żejjerek qas ħajjiġuni, jiena ħankun tqil, jiena ħanħossni ixjaħ milli jien. Waqt illi min jgħidlek jiena jekk nara platt kollu nidħlu nibqa' dej, jassoċja dak li kelma il-ferħ, għall-erwieħ, żvugajt wara ġimgħa xogħol, x'hawn isbaħ minn dak l-ikel. Mela x'ngħidu lil moħħna u x'nassoċjaw dak l-ikel ħajħol u jorbot kollox. Biex imur fuq livell estrem u ħanieqaf hawnhekk Lisa. Min kien attakka Twin Towers, għalihom kienu attakkaw lix-xitan. Mela huma baqgħu daħlin dawk l-ajruplani għax mentalment jiena ħammur noqtol lix-xitan. Issa aħna lil-kol rajna dawk il-filma dakinhar konna donna dan huma qatt tax-xitan min baqa' dieħel bl-ajruplan. Mhux miskin ġenwinament kien ġurnata xogħol hemmhekk. Ġifieri kollox kif tħares lejn ħaġa. L-istess ħaġa eżatt u marawha mod aħna rajniha l-oppost eżatt. U li kell l-istess, jekk inti anke tixtieq jekk qed tara li qed tiżviluppa problema illi kull weekend kull meta toħroġ inti qed tiffanka f'dawn l-affarijiet, taf li qed jagħmlek ħsara, waqt li qed tikollhom trid tassoċjahom ma' ħsara. Inkella ħadibqa' tibdi dik ir-relazzjoni ta' mħabba kważi magħhom u allura biex taqtagħhom ħad tkun ħafna u ħafna tqal. Jekk tħoss illi għandek problema, għax mhux liġi. Jiena nemmen ħafna Matteus fil-bilanċ, fil-moderazzjoni. Ġifieri l-estrem huwa dejjem ħażin. Dejjem. Li forsi wieħed minn ek, għada tajdu sma tmiss xej, ħatkun problema kbira. Ġiviri, jira nemmen li ma tistax tmur tajdu sma issa minn il-millu ma tistax tmiss ġelatiħor, ma tistax tmiss biċċa ċokolata oħra. U biex nżid miegħek li rridu morru, naqbel miegħek Lisa, irridu morru f'dak li qed jikkawża l-problema. Normalment in-nies jiżvugaw fl-ikel, jew fl-alkohol, jew fis-sigaretti għax m'għandhomx żvok ieħor, m'għandhomx żvok ta' exercise, m'għandhomx żvok ta' sports, m'għandhomx żvok li jitkellmu forsi ma' nies bħalhom. Jekk inti mhux ħasib żvok f'dawn l-affarijiet, l-easy way out hija xorb, ikel jew sigaretti. Ekku. Matteus, grazzi ħafna, interessanti immens.